Lejlet iż-żjara tal-għolu uffiċjali tal-Unjoni Ewropea f'pajjiżna fosthom il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, il-Membru Parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Casa kiteb lill istess President tal-Kummissjoni Ewropea bilan li jxekkel l-akbar pakkett finanzjarju li jnexxielu jikseb pajjiżna mill-Unjoni Ewropea. Il-Partit Laburista nota li jibqa' joħroġ dejjem aktar ċar kemm il-Partit Nazzjonalista ma jinbidel qatt. Dwar dan ukoll ikkummenta s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet li fuq il-medja soċjali tenna li biex tixtieq id-deni lil pajjiżek stess tur biċ-ċar li l-pajjiżek ma tħobbux u m'intix denju la biex tippreżenta lil niesu u wisq inqas biex tmexxih. Casa wisla lil von der Leyen biex toqgħod attenta minn pajjiżna u l-gvern immexxi minn Roberta Bela. Għaskontu dan jaf biss iqarraq bin-nies u hekk mistenni jagħmel waqt li jiseżżur ix-xogħlijiet fl-iskola primarja tan-Nadur eżatt qabel il-laqgħa għolja tal-Mednajn il-ġimgħa. Hawnhekk il-Partit Laburista innota wkoll li din l-ittra mhux biss ibbażata fuq il-gideb iżda għandha wkoll skop li xekkel il-fondi Ewropej għal pajjiżna. Bħal kap tiegħu David Casa għadu tifittex l-iskużi għaliex il-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni ġenerali għadu ma femx li l-arroganza u l-ħidma kontra pajjiżna ta' nies bħalu li waslu għall-akbar telfit fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista tenna il-Partit Laburista. Ftit sigħat qabel iż-żjara f'pajjiżna ta' von der Leyen, Casa kiteb lill-Kummissjoni Ewropea biex minn għalih itappan din iż-żjara iżda qar minn hekk biex jipprova itellef il-fondi Ewropej lil pajjiżna li minnhom igawdu l-Awċin u l-Maltin kollha. Jidher ċar li Casa għadu ma jistax iniżilha li Roberta Bela bħala Prim Ministru ġab l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej għal Malta fl-istorja. Il-Partit Laburista tenna li dawk il-fondi se jibqgħu jintużaw għal ġid tal-poplu kollu Malti. Hekk qed jiġri fl-iskola tan-Nadur fejn qed isir xogħol kbir biex l-istudenti setgħu jitlu fi klassijiet totalment ġodda u fatt magħruf li dan proġett li qed javvanza skont l-iskeda. Iżda l-possibilità ta' żjara tal-President tal-Kummissjoni Ewropea jidher li dejqet bil-kbir lill-Midja l-Partit Nazzjonalista u l-ħbib tagħha daqshekk ma jifilħux il-ġid ta' pajjiżna. Temm jgħid il-Partit Laburista.